Issa m'hemm xejn aktar xi jżomm lil Joseph Muscat milli jippubblika r-rapport tal-Maġistrat Aaron Buġeja wara li l-qorti konkludiet li dan ir-rapport huwa ta' importanza u interess pubbliku. Mhix qed jibża Joseph Muscat biex għadu qed jaħbi dan ir-rapport. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fl-imsida bit-tema flimkien għal pajjiżna. Ħalli nkunu nafu minn xiex qed jibża il-Prim Ministru. Ħalli nkunu nafu x'hemm kontenut fl-1400 paġna. Ħalli nkunu nafu minn xiex qed jibża Joseph Muscat, minn xiex qed jibża il-Labor, għalfejn ġab l-Avukat Ġenerali għal darba 2-3 jagħmel minn kollox biex jaħbi dar-rapport. Ħalli l-kap tal-Oppożizzjoni ma jqedux fil-kexxun, ħalli ma jkunx jista' jitkellem dwaru. Adrian Delija qal li fetaħ kawża kostituzzjonali fil-qorti biex jikseb l-informazzjoni li għandu l-Partit Soċjalista u li qed iżomma għandu biss sabiex ikollu l-kontroll biss bilanċ favorih meta l-poplu għandu dritt għal din l-informazzjoni. Adrian Delija qal li fil-Parlament kellha ssir id-diskussjoni fuq il-protezzjoni tal-embryon, iżda minflok il-Gvern Soċjalista għalaq il-Parlament għax ma jrid jiddiskuti xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għalli Joseph Muscat għafas il-panic button u ma jridx jiddibatti fuq xarbank dwar it-tniġġis tal-arja, l-ambjent li qed jinqered u żieda fit-traffiku. Għalaq il-Parlament kien hemm 6 seduti u besa jiġi jiddibatti fuq il-protezzjoni tal-embryon. Fej trid tiddibatti Joseph Muscat fil-qorti ejja, il-Parlament ejja, fuq xarabank ejja, niddibattu kullum kien għax meta niddibattu aħna nuru li għandna raġun, meta nitkellmu kapaċi nipperswadu, meta nġeldu mhux lajnejn u snin imma l-argumenti aħna nirbħu għax qegħdin ma sewwa, qegħdin ma tajjeb, qegħdin fir-raġuni, nafu x'qed ngħidu għal pajjiżna, għal Malta, għal Għawdex u għan-nies tagħha. Adrian Delija qal li fl-elezzjoni tal-25 ta' Mejju il-poplu jista' juri lill-Gvern li jrid ibiddel l-attitudni. Tista' talqilna ħalqna fil-Parlament għax-xorta nitkellmu fil-pjazzett, fit-toroq, fuq il-medja, fit-television, fid-djar tan-nies, waħda wara l-oħra, dar wara dar, sakemm il-verità tasal għand in-nies ġewwa darhom, ħalli jaħsbu, ħalli jaraw, ħalli nikxfu l-ingann ta' Prim Ministru li minn għalih dal-pajjiż ma jismux Malta imma jismu biss Joseph Muscat. Id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina sostna li l-MPs tal-Partit Nazzjonalista mhumiex hemm biex isaħħnu s-siġġu imma sabiex jitkellmu u jaġixxu. Il-Partit Nazzjonalista għandu 3 deputati li jiddefendu l-interessi ta' pajjiżna minn dak kollu li huwa ħażin. Il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Rosalind Borchnight sostniet li se tkun il-vuċi tal-ħaddiema, tas-self-employed, tan-nisa u l-irġiel u se taħdem favur demokrazija b'saħħitha. Min-naħa tiegħu l-MP Francis Dimek sostna li huwa gburi li f'dawn l-aħħar sentejn seta' jkun fil-Parlament Ewropew sabiex jiddefendi id-drittijiet tal-ħaddiema. Huwa saħaq li l-Prim Ministru ħataf fl-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Għalhekk il-vot ta' kull wieħed u waħda minnha huwa kruċjali għaliex irridu nkunu aħna li nagħtu r-risposta demokratika f'Malta. Fid-diskors tagħha l-MP Roberta Mezzola qalet li waħda mir-raġunijiet għaliex isseħebna fl-Unjoni Ewropea kienet sabiex intejbu l-istandards ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għandu dover li jsalva, jipproteġi u jsaħħaħ l-ambjent. B'hekk inkun qed intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Biex l-standards tagħna ikunu fl-ogħla u l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Għalfejn